Sahha s-sinjurija tiegħek. Merhba bik. Oqghot. Hawn is-siġgiu. Scminneq. Kif tgħaddi? Taiep. Gebt sctahhdem. Gebt. Achdem. X'jingħad barra. Ġara xi ħaġa. Xejn ma naf minn ġdid. Mhux ta' ftit. Ejli oġbint. Għala ma ġibtx it-tfal miegħek. Għandhom x'jagħmlu, darb'oħra nġibhom. U mhix qawwijin. Niżżuħar lalla? Aħbar tajba mela tajtni. Ejdli jonqsok xi ħaġa. Le niżżuħar lalla. Sejra? Meta terġa'? Tit niddawwar. Issa naraw.